Dawk il-persuni biss li jgħixu taħt l-istess saqaf ma' persuni li huma taħt kwarantina obbligatorja minħabba safar huma intitolati għal quarantine leave. Dawn huma dawk il-persuni li jgħixu ma' individwi li ġew lura minn barra minn xtutna wara it-13 ta' Marzu, dawk li jgħixu taħt l-istess saqaf ma' persuni li ġew lura mill-Italja, Ċina, Singapore, Ġappun, Iran jew Korea t'isfel mis-27 ta' Frar, kif ukoll li mill-11 ta' Marzu ġew lura minn Spanja, il-Ġermanja, Franza jew l-Iżvizzera. Dawn kollha flimkien ma' dawk li għal xi raġuni jew oħra ġew obbligati jibqgħu ġewwa bil-fors mid-Direttorat tas-Saħħa Pubblika brabta ma' test pożittiv għal coronavirus huma intitolati sabiex min iħaddimhom japplikalhom għal leave ta' kwarantina. Madankollu dawk li jgħixu ma' persuni li qed josservaw kwarantina preventiva ma jistgħux japplikaw għal din l-għajnuna finanzjarja. Kif spjegat ma' Net News minn rappreżentanti tal-Malta Enterprise, il-miżuri mħabbra fl-avviż legali fit-tmiem il-ġimgħa ma jirreferux għal kwarantina obbligatorja, jiġifieri anzjani li għandhom il-fuq minn 65 sena kif ukoll dawk il-persuni li jsofru minn mart kroniku jew nisa li qed jistennew tarbija jistgħu joħorġu għal qagħdi ta' kuljum. Għaldaqstant dawk il-persuni li jgħixu fl-istess residenza magħhom mhumiex obbligati jissakru ġewwa u jistgħu imorru għax-xogħol. Mit-tnejn filgħodu l-Malta Enterprise ippubblikat il-formula tal-COVID-19 Wage Supplement Scheme sabiex min iħaddem u anki dawk is-self-employed li jaħdmu għal rashom ikunu jistgħu japplikaw għal għajnuniet finanzjarji mħabbra mill-Gvern għal dawk li għal xi raġuni jew oħra ma jistgħux imorru x-xogħol jew kellhom iwaqfu ħesrem l-attività kummerċjali kawża ċ-ċirkostanzi li pajjiżna qed iħabbat wiċċu magħhom. Fil-lista tal-linji gwida fost oħrajn jingħaċċar li dawk l-impjegati li ser ikunu qed jibbenefikaw minn din l-iskema ma jistgħux jiġu mkeċċija minn xogħolhom filwaqt li min iħaddem xorta waħda għandu jibqa' jħallas is-sem tiegħu f'dik li għandha x'taqsam bolla. Il-formula ta' applikazzjonijiet tapplika kemm għal ħaddiema fuq bażi full-time kif ukoll dawk fuq bażi part-time. Dawk in-negozji u kumpaniji li kellhom l-operazzjonijiet tagħhom totalment imwaqfa kawża tal-miżuri li tieħdu mill-Gvern jaqgħu taħt din il-miżura. L-ammont ta' 800 euro għajnuna tapplika għal dawk l-impjegati full-time li s-settur tagħhom ġie affettwat drastikament. Dawk il-ħaddiema fuq bażi part-time huma eliġibbli għal 500 euro fix-xahar filwaqt li impjegati full-time f'intrapriżi tal-manifattura, fabbriki, ICT, loġistika, shipping, media, aġenziji ta' reklamar, l-industrija tal-films, kumpanija tal-accountants, servizzi finanzjari u ħafna oħrajn huma intitolati għal ġurnata paga fil-ġimgħa sa massimu ta' 160 euro fix-xahar.